Malta inreġistrat żieda ta' 74% fit-traffiku tal-ajru f'perjodu ta' 7 snin. Bl-akbar żieda ġiet irreġistrata matul is-sena 2017. Din iż-żieda hija riżultat ta' strateġija ta' dan il-Gvern biex Malta jkollha aktar konnessjonijiet ma' pajjiżi fl-Ewropa, l-Asja u l-Afrika ta' fuq. Fost il-miżuri li ttieħdu biex pajjiżna jkompli jtejjeb il-konnettività ma' swieq differenti, hemm numru ta' rotot ġodda mill-Air Malta, Ryanair, EasyJet u Qatar Airways fost oħrajn. Din is-sena rat ukoll l-introduzzjoni tal-linja tal-ajru ġdida Malta Air, ferra ta' Ryanair li se jkollha l-bażi f'Malta. Din ukoll mistennija tkabbar l-opera tagħha fis-snin li ġejjin, dan fil-waqt li Ryanair trasferixxiet il-50 ajruplan tagħha fuq ir-Reġistru tal-Avjazzjoni Malti. F'kummenti ma' One News, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-Gvern flimkien mal-imsieħba soċjali bħall-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed jaħdem ma' partner airlines differenti biex ikomplu jiżviluppaw rotot ġodda minn u lejn Malta. Dan it-tkabbir fil-qasam tal-avjazzjoni qiegħed ikun katalista biex jinħolqu aktar karrieri ta' kwalità għal Maltin u Lawċin. Fil-fatt, il-ġimgħa l-oħra tħabbar uffiċjalment li waħda mill-iktar kumpaniji rinomati fil-qasam tas-servizzi tal-avjazzjoni, Qualitair, se tiftaħ bażi f'Malta. L-investiment tagħha huwa żieda fuq il-preżenza li diġà għandha f'Malta sa mill-2009. Mill-bidu tas-sena l-oħra s'issa 1400 persuna sabu impjieg f'dan il-qasam, żieda ta' aktar minn 5% meta mqabbel mal-perjodu fis-snin ta' qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.